Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li kunsilli lokali bit-tmexxija nazzjonalista ser jagħtu priorità assoluta lill-ambjent li jixraq lil Maltin u l-Awċin. F'attività politika fid-Dar Ċentrali, Dr. Grech qal li minkejja li l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju mhumiex se jbidlu l-Gvern, Malta u Għawdex għandhom kunu rappreżentati bl-aqwa mod kemm fuq livell lokali u anke fil-Parlament Ewropew. Dr. Grech ikkritika li l-Gvern li qal li tila fid-direzzjoni li qed jgħaddi żmien bin-nies li qalet jiffaċċjaw problemi u diffikultajiet li qed joħloq il-Gvern stess. Il-Kap Nazzjonalista sejjaħ bħala surreali l-proklama li l-Gvern ta' lil dawk li frodaw mibut il-poplu għaliex għaddejjin minn trauma. Qal li kien il-Gvern Laburista stess li wassalhom sa dan il-punt u qal li dawk li wkoll għaddejjin minn trauma huma l-familji tal-vittmi fis-siti ta' kostruzzjoni, dawk ir-residenti li jkollhom jitilqu minn djarhom minħabba l-kostruzzjoni ma' ġenbhom u dawk il-pazjenti li jintbagħtu lura d-dar għaliex m'hemmx spazju għalihom fl-isptar. Dr. Grech qal li l-Gvern qed jagħmel minn kollox biex jibqa' fil-poter, tant li prova jimmanuvra biex jinfluwenza l-voti permezz tal-akkomodazzjoni soċjali. Għalli minħabba fek il-Partit Nazzjonalista ressaq rikors fil-qorti biex dawn il-persuni jivvutaw fl-indirizz fej jabitaw. Dwar l-għoli tal-ħajja, il-kap tal-Oppożizzjoni għalli nies li għandhom bżonn għajnuna mhumiex se jsolvuha b'ċekk, iżda bi proposti seri, bħal dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista bit-twaqqif ta' fond nazzjonali biex jgħin il-min jimporta u jesporta u li kienet maqbula wkoll minn esperti tal-Kamra tal-Kummerċ. Dr. Grech qal li dan il-pjan verament jindirizza l-għoli tal-ħajja u mhuwiex sempliċement b'ċekk ta' darba, iżda għal-ħin kollu. Dr. Grech tam jgħid li dawn l-elezzjonijiet joffru possibilità li l-elettorat jagħżel aħjar rappreżentanti mill-poplu Malti u Awċi. Għaldaqstant appella għal-vot lil dawk li sar jirrappreżentaw lill-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew u fil-Kunsilli Lokali. Qal li fit-8 ta' Ġunju il-poplu għandu għażla li jivvota l-interessi tiegħu.